Dan hija l-podal numru 515 fis-sensiela ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Tony Sant. Fil-poddar tal-lum se nisimgħu minn J Minor flimkien ma' Medi, Cryptic Street, Bila u kapitlu 13. U llum biex nibdew għandna din minn Tact.
Ivana, il-tqajna l-poddator fis-sensiela ta' mużika motiħor flimkien miegħi Tony Sant illum numru 515 f'din is-sensiela u sibu dettalji dwar dak kollu li għandi mħejja likom fil-poddata tal-lum kif ukoll il-poddati l-oħra kollha li għandna f'din is-sensiela permezz tal-website personali tiegħi li sibuha fuq tonysant.com. Illum ftaħnija b'din is-silta li jisimha Kick minant Tact u issa ngħaddu għal silta oħra minant xi ħaġa ġdid li s'issa sa fejn jidher li inta lanqas qatt ma nkludejna xi ħaġa minanta f'din is-sensiela ta' poddati hija Janice Azzopardi u aħjar J Minor u għal-isem li qed tuża issa biex tirrekordja hawnhekk flimkien ma' Medi. Din hija s-silta tagħhom li jisimha They Run. Just moving into peace.
J Minor flimkien ma' Medi Mek u They Run. U dik il-website li semmejtilkom qabel ġifieri tonisan.com hemm mod faċli ferm minna biex tagħmlu kuntatt miegħi jien hu biex irdejjem nisma' għandkom semmija u segwaġi ta' din is-sensiela ta' poddati mod partikolari meta tixbdu li l-attenzjoni għal xi ħaġa li forsi nista' nkun anke ninkludi f'din is-sensiela ta' poddati fil-fatt din ta' J Minor ġibid li l-attenzjoni għalija l-ħabib tagħna Martin Ponnici. U is-silta illi għannissa hija minn grupp li smajnih diversi drabi f'din is-sensiela ta' poddati hija l-ġdida tagħhom l-album li għadhom kemm nidew propju nhar il-ġimgħa kbira li għadda u l-grupp huwa Cryptic Street. Is-silta jisimha Let's Go Suki. Let's Go Suki hemmhekk mela minant Cryptic Street. Unek forsi kuntajb ukoll il-insemmu rabta li għandna mal-Malta Music Memory Project li sibuh fuq m3p.com.mt minant il-Multimedia Memory Preservation fejn fiħana niprofaw nżommu kemm jista' jkun minn il-memori ta' dak li għaddej bħalissa biex meta l-preżenti jsir il-passat jiġifieri fil-futur tal-għaż nkunu forsi anke nistgħu niftakru xi ħaġa minn dak li nkunu għaddejna minnha. Il-grupp Bila marbut ukoll mal-Rock the South li issa anka f'dawn il-ġimgħat huwa xi ħaġa li huwa fuq fom kull min isegwi x-xena tal-mużika underground f'Malta mingħand il-Bila bil-video b'kollox is-silta Do What I Want.
I Want Him mela minant il-bila u din qed tressaqna lejn tmiem il-poddata tagħna llum imma qabel ħallikom għandna ġdida minant il-kapitlu 13 u ġdida ta' kapitlu 13 jisimha Il-ħbieb sal-bib. Aħna maħniex dak li jinti xtaqt li nkunu, jekk beħsebek tkun xkiel jillest l-barri nabdu minn qrunu. Maħnis sendumu biex Malta tagħna nġiba fi stat li l-hip hop trid titgħalmu l-iskola kull nar taħat. Le dik m'għandix kanat, jew forsi mendi pupat, laqtet lil Peppi u lada għam maġistrat. Kull nar taħat tenġi, inkun qiegħed nistennik, u nispera li fuq vers ma tkunx instess illi ħadd għalik. Pal-parlament illi data jixpakka, bħal tal-aħbarijiet li marfux l-effett bejn vodka u flakka. Tkunx dak il-baħnan li jmur jipruvaħta, għafli sħabek hekk iridu ħalli l-kontra titpaxxa. Kull tip ta' rispett lil min imur il-qudiem, x'inhu l-punt li tibda tberraq malli toħroġ mill-bier, għax dik għandha tpenġija u l-oħra mara ta' triq. Id-differenza bejn u bejnek jien ma tantx inħobb naħli bżieq. Bħalma dejjem kien jgħid li l-bib sal-bib isma' minni jibni qarta f'da. L-ewwel darba orrajt, it-tieni darba ġolħajt, it-tielet darba nkun ċert jinstess naqtalek il-bab. Iżda l-lum naf li kbirtu tal-lint, mux qed ngħid li fit-triq forsi qatt ma tfixkilt, imma l-inqas għażilt bejn dak li mawweġ u dritt, jien għażilt li dik qalbi u inti tajtni bis-sitt. Jekk int mazzata l-akstu, tħobb tella r-ritratti bil-gwarda barra u dawk il-fanali puntati li kieku minnek noqgħod naqra attenta, għax kif jgħid il-Malti li fil-flex kien iż-żar sibala u essenza. Ma, ħajkolli baby, għadu għastrielet u d-dejdi bil-forzi ridni nsemmi Jamie, Ejni, jekk il-baby għandu l-parti ta' Lady. Lady, issa min sejjeni, ħrima nanna ġejni, riħa ta' kokota sam il-kamra minn nofs, u ma nafx kif minn kont għajdu li tieħdu gost. Insomma, kulħadd għandu xi delizzju, min iħobb jaraw u min iħobb imissu. Hejdli, kif nista' nerġa' nafdak, il-mentix dak li qed skużan illum ħanombrak, himnu tajt li bija ħassu ħażin mal-Iraq, u l-kantanti li kien hemm kulħadd jiddieħaq malak, ħażlet li titla' fabi għal xejn li jitbispjaċi, issa temmuna ma' żmien li jiena xtaqt li bisġi, biss jien ħaġa nixtieq li jismi qatt ma semmih, għax jekk jiżlolok darba d-dieżu nuri kollok torqod kbir. Palma dejjem kien jgħid li l-bib sal-bib isma' minni jibni qarta f'da. L-ewwel darba orrajt, it-tieni darba ġolħajt, it-tielet darba nkun ċert jinstess naqtalek il-bab. Iżda l-lum naf li kbirtu tal-lint, mux qed ngħid li fit-triq forsi qatt ma tfixkilt, imma l-inqas għażilt bejn dak li mawweġ u dritt, jien għażilt li ndik qalbi u inti tajtni bis-sitt. U Dwardu Joseph hemmhekk mill-kapitlu 13 bis-silta ġdida tagħhom Il-ħbieb sal-bib iġibna fit-tmiem tal-poddata tagħhom ukoll fis-sensiela ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Tony Sant. Qabel ħallikom fakkarkom il-dettalji u l-kuntatt huma bħal dejjem permezz ta' tonysant.com u minn qalbi nawguralkom is-saħħa.